Ninsab mhux biss iddisgustat imma immeraviljat kif il-gvern ta' Robert Abela mandunax li ħalla aktar minn 100,000 ħaddiema b'160 € fix-xahar. Hija din l-istqarrija diretta li għamel editur tal-Malta Today Xavier Balzan fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara l-pakkett aggressiv imħabbar it-tlieta mill-Prim Ministru Robert Abela. Fl-analiżi tiegħu Balzan jgħid li 104,000 ħaddiema impjegati mal-privat tħallew ikantaw lajda għax l-orrif ta' Kastilja daħlu fl-għashom li l-oħrajn huma ċittadini tat-tielet klassi, stqar l-editur tal-Malta Today. Fost dawk li kummentaw pubblikament kien hemm ukoll il-perit Andre Pizzuto li qal li numru kbir ta' professjonisti ġew esklużi minn din is-suppost għajnuna li qed jagħti l-Gvern. Reazzjoni wkoll mill-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem l-MEA li fis-stqarrija iddikjarat li għalkemm l-ispinta b'dawn l-aħħar miżuri tindirizza oqsma partikolari tal-ekonomija jeħtieġ dialogu soċjali kontinwu sabiex jekk ikun hemm il-ħtieġa jerġa' jsir pakkett ta' għajnuna biex jirrifletti ċirkustanzi li qed jinbidlu kontinwament. Il-Kamra tal-Kummerċ min-naħa tagħha qalet li qed tilqa' l-miżuri riveduti immirati biex jappoġġjaw n-negozji li ntlaqtu l-aktar matul it-tnaqqis ekonomiku relatat mal-COVID-19. Essenzjalment il-miżuri riveduti jirriflettu l-proposti tal-Kamra maħsuba biex tissalvagwardja l-interessi tan-negozji u l-impjiegi li jiġġeneraw. Fis-qarrija oħra, il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji qalet li matul il-ġimgħa li għaddiet kienet f'diskussjonijiet kontinwi mal-Prim Ministru. Il-Kamra tal-SMEs istqarret illi realtà hi il-maġġoranza tas-setturi li sofrew telf kbir f'temp ta' ftit ġranet. Bħala Kamra tal-SMEs nilqgħu l-aħbar tat-tielet pakkett bħala ewwel pass pożittiv li laħaq parti mit-talba li ppreżentajna lill-Prim Ministru qalet l-istqarrija tal-Kamra tal-SMEs. Min-naħa tagħha l-MHRA qalet li tinsab konfidenti li se jinħassat il-frott meta jasal iż-żmien li nqajmu l-ekonomija tagħna minn ġdid. Qalet ukoll li l-miżuri l-ġodda li tħabbru kienu jinkludu proposti li għamlet l-MHRA stess.